B'ħafna modi u b'diversi manjieri Alla kellem żmien ilu lil missirietna bil-profeti. Iżda f'dawn l-aħħar jiem kellimna b'ibnu li jikkostitwih il-werriet ta' kollox, li permezz tiegħu wkoll għamel id-dinjiet. Li hu l-isplendur tal-glorja t'Alla u r-rappreżentazzjoni eżatta tan-natura tiegħu u jsostni il-ħwejjeġ kollha bil-kelma tas-seta' tiegħu. Meta għamel purifikazzjoni għad-nubiet poġġa fuq l-eminija tal-Majestà fl-għoli. U b'daqshekk sar aħjar mill-anġli daqskemm wired isem iżjed eċċellenti minn tagħhom. Jalla l-Mulej jbierek dan il-qari ta' keltu. Meta niġu biex nistudjaw ittra, nkunu rridu nafu min kitibilna. Tajjeb, l-ittra l-Ebrej hija l-unika dokument fit-Testament il-Ġdid li m'għandix idea min kitbu, min kitibha. Skużawna, awtur anonimu, l-awtur intesa min kitibha, probabbilment fil-provvidenza ta' Alla hekk ried. Għaliex l-ittra hija ritratt sabiħ u fenomenali tal-qawwa u l-eċċellenza ta' Sidna Ġesu Kristu bħala qassis il-kbir tagħna. Bħala il-mibgħut minn Alla appuntu biex jagħtina u jinawgura patt aħjar, trattat aħjar minn qatt Alla kellu fil-modi ma' niesu. L-ittra turina l-glorja ta' Kristu u probabbilment l-awtur apposta ma qadx jgħid fil-bidu minnu għaliex ried jinħeba wara Sidna Ġesu Kristu. Ovvjament matul is-snin kien hemm diversi guesses min seta' kiteb, kien hemm min qal Aquila u Priskilla, kien hemm min qal Apollo li jissemma fit-Testament il-Ġdid, kien hemm min qal Pawlu, infatti din il-Bibja l-epistola ta' Pawlu lil-Lut, mhux Pawlu kitibha għaliex mhija xejn l-istil tiegħu. Kemm jgħid ukoll li kitibha Barnaba. Oriġine fil-bidu tat-tielet seklu qal min kiteb l-ittra lill-Ebrej Alla biss jaf. Naħseb għandna nikkuntentaw b'daqshekk lil min kitibha lil xi komunità ta' nies Lut li ħafna minnhom kienu nies salvati bħalna. Xi wħud kienu konvinti intellettwalment illi Ġesu ta' Nażaret huwa l-Messija, kienu jafu l-fatti u jaqblu ma' dawk il-fatti, però kienu għadhom ishom ċaqlambuta ma jafux u mhux ħajkomplu fil-reliġjon antika tal-Ġudajiżmu jew inkella jkunux apertament u bla mistħija Kristjani bħal bqija ta' sħabhom. Kien hemm ukoll fost din il-kongregazzjoni xi wħud li għalkemm semgħu kienu għadhom mhumiex konvinti. U allura din l-ittra kultant tindirizza lil dawn in-nies, kultant lil dawn in-nies. Jekk ma żommux naf moħħna nitħawdu. Ġifieri dan ħanfakkarulkom aktar il-qudiem, tajjeb. Bażikament l-ittra kif għattilkom turina l-glorja ta' Kristu, l-eċċellenza ta' Kristu. U b'stil elevat, kitba ħanajdula tqila, ċertament tqila, però tiftiem. Allox juża dal-awtur anonimu sabiex jgħaddilna messaġġ illi mingħajru l-Bibja tkun nieqsa. Għaliex f'ħafna drabi jurina l-awtur ir-relazzjoni bejn il-patt il-qadim u l-ġdid, kif għandhom x'jaqsmu flimkien, kif jirrelataw flimkien. L-ittra Lut tagħtina it-tweġiba. Jibda biex jgħid li fl-modi matul is-sekli, speċjalment minn żmien Abraham il-qudiem, Alla wera li hu nnifsu lill-poplu tiegħu. Tajjeb, u irrid jurina il-rivelazzjoni ta' Alla, kif Alla kixef jew immanifesta li hu nnifsu lill-bnedmin, tajjeb dan għamlu b'diversi modi
u b'diversi manjieri, b'ħafna modi u b'diversi manjieri Alla kellem żmien ilu lil missirietna bil-profeti. Ġifieri il-rivelazzjoni ta' Alla hija rivelazzjoni progressiva. Dak li Alla ried jgħid ma qalux f'daqqa lil Mosè. Imma bl-Ingliż ngħidu piecemeal. Bil-mod il-mod matul iż-żminijiet Alla baqa' iżid u jgħaddilna tarif dwar innifsu, dwar l-għanijiet tiegħu, dwar is-salvazzjoni li kellu eventwalment jipprovdilna bibnu Ġesu Kristu. Walla dari jekk naqraw it-Testament il-Qadim, naraw kif Alla ikkomunika mal-bnedmin permezz tal-profeti tiegħu. Il-profeti huma il-mouthpiece tal-Alla. Alla tkellem bihom nies qaddisa imqanqlin mill-Ispiritu Santu tkellmu f'isem Alla. U xi wħud minnhom ukoll ħallewna bil-miktub il-messaġġ tal-Alla, dak li llum isejħulu il-Testament il-Qadim. Ora meta naqraw it-Testament il-Qadim insibu kif il-profeta jirċievi ħolma, jew viżjoni, jew deriet, jew jingħatawlu messaġġi mingħand Alla. Dan kollu l-awtur lill-Ebrej jgħidilna illi Alla tah mhux bla doċċ, imma ftit law, ftit lin, daqqa permezz ta' Ġona, daqqa permezz ta' Eżajja, daqqa permezz ta' Ġeremija, tajjeb, u allura Alla kien qiegħed ta' bilħaq jikkomunika, però b'mod frammentarju, biċċiet lawn lin. Issa jgħidilna li l-rivelazzjoni tal-Alla hija kompluta il għaliex der ġie fostna ibnu stess. Ġifieri l-awtur qed jagħmel kontrast bejn dak li ġara qabel, komunikazzjoni varjata immissa hija miġbura f'persuna waħda, Ġesu Kristu innifsu. Hemm ħafna kontrasti, tajjeb, però hemm armonija. Kemm kien hemm profeti li tkellmu f'isem Alla, kollha qalu l-istess ħaġa, mhux wieħed jikkontradixxi lill-ieħor, mhux wieħed igiddeb il-ieħor. Imma qalu daqal ftit, tajjeb, u allura kellu raġun Pietru meta kellem lill-Lut ta' żmienu u qalilhom fl-Atti 3 vers 24, qalilhom preċiżament hekk. Qalilhom iva il-profeti kollha minn Samwel u dawk li ġew wara, dawk kollha li tkellmu ħabbru dwar dawn il-jiem. X'jiem huma? Il-jiem tal-Messija. B'xi mod jew ieħor il-profeti kollha ħabbru dwar il-quċċata tar-rivelazzjoni li kellha tintlaħaq fil-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Tajjeb? U allura il-Testament il-Qadim nistgħu nqisu bħala dellijiet. Illi issa dawk id-dellijiet għamlu l-wisa għar-realtà, għas-sustanza li huwa Ġesu Kristu. Kienu l-preparazzjoni għat-twettieq illi seħħet f'Ġesu Kristu. Kienu l-introduzzjoni għal-storja illi issa l-istorja tagħmel sens il għaliex iva l-awtur tas-salvazzjoni der fostna il-bnedmin. Ġesu jikkonkludi ir-rivelazzjoni kollha tal-Alla. La darba der Ġesu Alla m'għandux jgħidilna iżjed. Ma jistax jgħidilna xi ħaġa aħjar jew aktar milli diġà għalilna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U għalhekk ma naqblux aħna. U noħduha kontra dawk kollha illi jgħidu li llum għad hemm profeti jew għad hemm nies illi Alla qed jgħaddilhom messaġġi permezz tagħhom dana dwar dan konna imwissija dal-aħħar ġimgħat u tajjeb li nżommu f'moħħna illi issa sola Skriptura kif għadna kif kantajna. Dak kollu li Alla urina permezz ta' Ġesu Kristu ma jistax ikun imtejjeb, ma jistax ikun impruvjat. Alla kellimna definittivament, finalment u b'mod l-aktar ċar permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. U dawna l-arrejja oriġinali kellhom bżonn jisimgħuha din il-ħaġa għaliex xi wħud minnhom kienu għadhom bejn ħaltejn jibqgħux fil-kumdità tar-reliġjon antika tagħhom, il-Ġudajiżmu,
Kieku aħna llum ngħidu tajb kieku nibqgħu fil-kultura ta' pajjiżna u fir-reliġjon dominanti ta' pajjiżna, ħajja żjed faċli. Hija tentazzjoni. Hija tentazzjoni. Imma l-awtur mill-bidu qed jgħidilna s-superjorità u l-eċċellenza ta' Ġesu Kristu fuq kwalunkwe ħaġa illi deret qabel, fuq kwalunkwe sistema oħra illi tista' tikkompeti miegħu. Iridna li mill-bidunet niffukaw l-attenzjoni spiritwali kollha tagħna fuq ibnu Ġesu Kristu. Ir-revelazzjoni qabel kienet bosta drabi ambigwa, immissa hija luċida, hija ċara. Ġesu kellimna u qal illi l-kliem li ngħidilkom mhuwiex tiegħi, imma tal-Missier illi batni. Qabel kien hemm it-tip, ħafna tipi, x'inhuma tipi? Tipi huma pereżempju għandek l-arka fi żmien id-Dulluvi, fi żmien Noe, tajjeb illi kienet dak iż-żmien forsi ma ndunawx li huwa hekk, imma kienet qisha l-arka tas-salvazzjoni. Dawk kollha li kienu fl-arka salvaw mid-Dulluvju, dawk li kienu barra soffrew il-ġudizzju tal-Alla. Dik l-arka kienet stampa tal-arka tas-salvazzjoni l Ġesu Kristu. Li dawk li jieħbew fih se jkunu salvati. Jekk qabel rajna dwar is-sakrifiċċju ta' Iżak, Abraham sejjer ma' ibnu u għandhom in-nar u għandhom il-ħatab u l-tifel saqsih missier. Ma fejn hu s-sakrifiċċju? U Abraham jgħidu Alla nnifsu jipprovdi s-sakrifiċċju. Storja li turina x'kellu jiġri aktar il qudiem permezz ta' Sidna Ġesu Kristu il-sakrifiċċju finali u effettiv illi Alla provda propjament għalina. Fejn qabel kien hemm fidwa nazzjonali u politika fi żmien Mosè meta ħariġhom mill-Eġittu, mill-Jasar u l-kefrija tal-Farawni, issa għandna fidwa mondjali u fidwa spiritwali. Ħafna aħjar, ħafna aktar sublimi minn dak kollu illi der qabel. Jekk qabel Mosè, fi żmien Mosè Alla tom il-ħobs, il-manna li niżlet mis-smawiet kull jum biex jissopravivu fil-mixjiet tagħhom fid-deżert, issa der Ġesu u jgħidilna jienu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Missirietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu, mijiekom minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Qed intara kull darba hija xi ħaġa wis aħjar, wis aktar li totta għalina. Dawk l-istejjer Alla kien qed jipprepara l-poplu tiegħu. Jekk qabel kien hemm il-fejqan bis-serb tal-bronz imdendel fuq il-ħarblu, kull min ħares lejh fiq, Ġesu qal bħalma Mosè olla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ jitgħolla bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ma jintilefx. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Dakinhar fiequ minn mewt fiżika. Imma minn ħares lejn Ġesu Kristu ifiq mill-mewt spiritwali, mill-infern, mill-kundanna eterna. Ħafna stejjer, tindunaw ħafna stejjer li għandhom it-tifsira tagħhom. Immissa Alla tagħna l-istorja. L-Evanġelu huwa l-istorja. L-istorja illi titrasforma il-qalb, titrasforma il-kull min jilqaħħa. Walla dak li jrid jimpressjona fil-qalb tagħna. Permessa dan l-awtur anonimu tajjeb ipoġġi quddiem għajnejna mill-bidunet ħarsu lejn Ġesu. Iffissaw l-ħarsa tagħkom u ħajerġa' jgħidha kemm il-darba, ħarsu lejn Ġesu, ikkuntentaw bih, kunu fermi maqdin miegħu. Il-profeti fehmu parti mill-moħħ tal-Alla ġvera. U għaddew għall-nies. Ġesu jippossidi l-ħsieb tal-Alla. Għaliex? Għax huwa Alla nnifsu. Il-profeti kienu l-ħbieb u l-kellima tal-Alla, Ġesu huwa l-profeta l-kbir. Il-profeta l-kbir li dwaru Mosè nnifsu. L-akbar minn fost il-profeti. Għal Alla għajmilkom profeta minn fostħukom bħali lilkom lilu għandkom tisimaw. U kull min ma jisimax mill-kliem ta' dak il-profeta, Alla jiddomanda kont minn għandu. Il-konsegwenzi ta' dawk li ma jagħtux każ ir-rivelazzjoni finali tal-Alla hija tremenda. U għalhekk matul din l-ittra se naraw diversi twissijiet serjissimi. Aħna li smajna, aħna li qegħdin taħt is-smieħ tal-Evanġelju
x'se jiġri minna jekk nittraskorawh, x'se jiġri minna jekk aħna warbuh, x'se jiġri minna jekk aħna websu qalbna għal din l-aħbar tajba illi m'hemmx aħjar minna u lanqas jista' jkun hemm aħjar minna. Nifhem l-eċċitament tal-ewwel dixxipli meta pereżempju Indri mar sab il-ħuħ għallu sibna lil dak li dwaru Mose fil-liġi u l-profeti kitbu Ġesu minn Nazaret bin Ġuseppi. Dan l-eċċitament jeħtieġ li aħna niskopruh. Meta aħna nafu illi f'Ġesu hemm ħajdu hekk it-terminus, it-tmiem ta' kull ma Alla għandu xi jgħidilna u xi għaddilna. Qabel kien hemm it-bassir, profeziji, mhux blexieren, possibilment bil-mijiet dwar il-Messija li kellu jiġi, issa hemm it-twettieq. Issa wasal il-climax. Alla kellimna bibnu. B'ħafna modi allura u b'diversi manjieri Alla kellem żminilu l-missirieta bil-profeti iżda f'dawn l-aħħar jiem kellimna bibnu. L-implikazzjoni hi li ma jistax ikellimna b'xi ħadd aħjar minn ibnu. U jagħtina il-raġuni. Ġesu nnifsu infatti darba spjega il-realtà tal-ħaġa. Meta f'Ġwanni 12 vers 44 Ġesu jgħidilna min jemmen fija mhux fija jemmen, iżda f'min batni. U min jara lili, jara lil min batni. Ġesu li der fostna persuna umana realment daqsna. Tad-dem u l-laħam bħalna, Ġesu qed jgħid min jara lili. Jara lil min batni jinġej dawl fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam u jekk xi ħadd jisma' kliemi u ma jemminx ma nagħmilx ġudizzju minnu għax ma ġejt biex nagħmel ġudizzju mid-dinja, ma ġejt biex insalva lid-dinja. La l-profeti, la l-assissin fit-Testament il-Qadim, ħadd ma seta' jsalva id-dinja ħlief li ben issa mibgħut apposta. U allura naraw illi mill-antik Alla ta' dil-rivelazzjoni bil-mod il-mod. Kienu jisom tarġiet tajjeb illi iwaslu lejn ximkien għas-supremazija finali illi tinġabar biss f'Sidna Ġesu Kristu. Allura m'hemmx tuħ aħna nemnu illi t-Testament il-Qadim tajjeb huwa preparazzjoni għal ġdid. M'hemmx tuħ hemm kontinwità, imma kontinwità li twassal għal konsumazzjoni. U ċoħe illi il-fema, il-ħsieb kollu talla jinġabar f'Ġesu Kristu. Il-Bibja kollha hija ktieb dwar Sidna Ġesu Kristu. Iftakru meta mexxa ma' Kleofaws jieħbu lejn ir-raħal ta' Emmaus u Ġesu għalkemm ma kellhomx il-Bibja f'idejhom, tajjeb huma kienu jafuha bl-amment, ħafna minnha, u Ġesu fetħulhom għajnhom biex jifhmu l-Iskrittura beda minn Mosè u l-profeti, u s-salmi, u spjegalhom il-ħwejjeġ li kienu miktubin dwaru. Dawn l-affarijiet huma fenomenali x'ver, kif Alla mhux tkellem f'daqqa u ħasadna, imma prepara it-triq sabiex finalment der id-dawl illi idawwalna, biex finalment der il-qassis il-kbir illi joffra li nnifsu għal maħfra tagħna. Allura l-awtur l-Ebrej irid jurina mill-bidunet l-identità vera ta' Ġesu ta' Nazaret. Minu Ġesu ta' Nazaret? Minu Ġesu ta' Nazaret? Vers 3 jgħidilna li hu l-esplendur tal-glorja t'Alla u r-rappreżentazzjoni eżatta tan-natura tiegħu. Issa vera qed jikteb tqil. Imma l-aħwa meta qed titkellem fuq affarijiet tant sublimi, affarijiet tant merfuqa, affarijiet tas-sema, ħafna drabi ma tistax titkellem b'mod mill-aktar sempliċi. Allura rridu ħażmu ġembejn ruħna, nippreparaw ruħna jekk aħna għażiena ma nibqgħux għażiena, jekk aħna indifferenti, jew tqanqlu daqsxejn. Il għaliex hawnhekk f'din l-ittra se nimxu mixja illi finalment se twassalna biex nintrabtu ma' Ġesu Kristu u nżommuh bħala kollox f'kollox għalina.
kollox f'kollox. Għaliex għax fih hemm fih hemm tagħmmar il-divinità kollha ta' Alla. U l-isplendur tal-glorja ta' Alla. Meta jgħid l-isplendur tal-glorja ta' Alla ġifi Alla juri nnifsu permezz ta' Ġesu. Mela, jekk inti tieħu x-xemx, tajjeb, oġġett komuni li id-dija tiegħek tagħha id-dawl tax-xemx u s-sħana tax-xemx. Kif nafu li x-xemx teżisti? Appuntu minn dak li tarmi minna. Is-sħana u d-dawl tagħha. Ġesu ekku. Mingħajr ix-xemx mingħajr is-sħana u d-dawl tagħha ma kunux nafu li hemm ix-xemx. Ġesu juri lil Alla huwa l-isplendur id-dija l-leqqa tal-glorja tal-Alla. Ġwanni 1 vers 18 jgħidilna ħadd qatt ma ra l-Alla f'xi żmien, ħadd. Meta naqra fit-Testament il-Qedim Bosera Alla fuq il-muntanja ra dera tal-Alla, dera limitata tal-Alla. Imma l-Alla fin-natura tiegħu, fin-natura vera tiegħu ħadd nista' jaraħ. Ħadd qatt ma ra l-Alla f'xi żmien. Liben il-waħdini li hu fih dan il-missier huwa għarrafulna. U spjegah l-Alla. Kull ma nafu dwar Alla jagħtihulna Ġesu Kristu. Fil-bidu tal-Evanġelu wkoll jgħidilna illi dak kien id-dawl veru li ġej fid-dinja li jdawwa lill-bnedmin kollha. Kwalunkwe ħaġa li nafu dwar Alla nafuha appuntu permezz tal-medjatur tiegħu Sidna Ġesu Kristu. Huwa wkoll ir-rappreżentazzjoni eżatta tan-natura tiegħu. Da żmien m'għadniex nużaw il-siġil bl-inċira. Pero tafu dwar x'qegħdin nitkellmu. Meta għandek siġil u s-siġil għandu forsi l-ġbija ta' iljun, pereżempju. Tajb u għandek l-inċira jew x-xema li għadha friska u tagħmel tafas il-siġil fuq l-inċira tajjeb x'inti nxaf tara ir-rappreżentazzjoni eżatta tas-siġil. Ġesu ekku. Tara lilu, tara lill-missier. Huwa rappreżentazzjoni eżatta u għandna claim qawwija għad-divinità sħiħa ta' Ġesu Kristu. U allura rridu nikkonsidraw issa lill-liben qabel l-inkarnazzjoni, fl-inkarnazzjoni u wara l-inkarnazzjoni. Ġesu qabel twelidu, fit-twelidu u wara twelidu. Qabel l-inkarnazzjoni l-awtur jgħidilna illi permezz tiegħu Alla wkoll għamel id-dinjiet jew għamel iż-żminijiet. Kwalunkwe ħaġa li teżisti saret permezz ta' Ġesu Kristu. Ġesu huwa fir-realtà il-ħallieq ta' kollox. Meta twieled fostna, Ġesu Ġwanni jgħid illi ġie fi ħwejġu u niesu ma laqgħux. Id-dinja u l-pjaneti u x'mhux u kwalunkwe ħaġa Ġesu huwa l-ħallieq tagħha. Kollox sar bih, kollox sar bil-logos, il-kelma tagħha. U xejn ma sar mingħajru milli sar. Ma nistax nifhem kif hawn nies li jgħidulek illi Alla l-ewwel ħalaq il-Ġesu, u mbagħad permezz ta' Ġesu ħalaq kollox. Le, kollox sar bih, kollox. Kollox. Ma jistax ikun illi Alla l-ewwel ħalaq il-Ġesu imbagħad bih ħalaq kollox. Kollox sar bih. U xejn ma sar mingħajru milli sar. Pawlu jafferma li bħalma hemm Alla wieħed li minnu huma l-ħwejjeġ kollha, hemm ukoll sit wieħed li permezz tiegħu huma l-ħwejjeġ kollha. Il-Bibja ma tixbaqat tafferma l-identità vera ta' Ġesu, għalkemm der fil-laħam bħalna u mexa fuq l-istess sar bħalna u Alla nnifsu. Kolossin 1 vers 16 jgħidilna illi bih b'Ġesu ġifieri kienu maħluqin il-ħwejjeġ kollha li huma fis-sema, li huma fuq l-art li jidhru ma jidhrux se jkun ma tronijiet, kemm ikun ma dominji jew prinċipati jew setat, kull ħaġa maħluqa bih u għalih. Mhux biss huwa l-ħalliq ta' kollox, imma ħalaq kollox għalih innifsu. Claims tremendi favur il-divinità ta' Ġesu Kristu. Kull ma huwa l-missier huwa liben. Kull ma huwa liben
huwa l-Ispiritu Santu. 3 persuni. Falla wieħed. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna li xejn u ħadd m'għandu jkun kapaċi illi daħlilna li ċken dubju. L-awtur lill-Ebrej iridna li dana naffermawh mingħajr ebda eżitazzjoni. Apparti li huwa il-kreatur ta' kollox, Ġesu wkoll isostni l-ħwejjeġ kollha bil-kelma tas-seta tiegħu. Isostni mhux biss ħalaq imma iżomm kollox fl-eżistenza. Il-ħidma provvidenzjali tagħha hija fidejn Ġesu Kristu. Infatti l-ittra lill-Kolossin ikompli jgħidilna illi l-istess wieħed li bih inħalaq kollox u qabel il-ħwejjeġ kollha u bih il-ħwejjeġ kollha huma miżmumin flimkien. Għaliex il-qamar jibqa' jdur mad-dinja u d-dinja mal-qamar jibqgħu jduru max-xemx mal-pjaneti l-oħra u hemm dan il-kosmos ngħidulu. Dis-sistema li tibqa' teżisti u tinżamm topera u għaddejja, Ġesu iżomma għaddejja. Huwa il-ħakkiem providenzjali fuq l-univers kollu. Issa, liben bl-inkarnazzjoni tiegħu xwetta il-missjoni prinċipali ta' Ġesu kienet illi iġbilna l-fidwa, jaqlalna l-fidwa. Ġifieri ħafna raġunijiet li nistgħu nsemmu għala Ġesu kellu bżonn isir bniedem bħalna, imma l-awtur lill-Ebrej jippinpointja il-waħda prinċipali. U ċoħe illi ġie biex jagħmel purifikazzjoni għad-nubiet. Alla li kontra tiegħu ħtejna kien hu nnifsu. Tajjeb illi ġie fostna sabiex jagħmel tpattija għal ħtijiet tagħna. Kemm hija qawwija din? Għamel purifikazzjoni għad-nubiet. Għamel tisfija mid-nubiet. Kif matul is-sekli ġiet din l-idea ta' purgatorju, dal-post fittizju, fejn ir-ruħ li għadha mhix nadifa għal kollox tmur biex tbati u min jaf għal kemm snin. Għandna bżonn nkunu sodi f'din l-ittra lill-Ebrej. Hawnhekk b'mod mingħajr ekwifikazzjoni ta' xejn. B'dikjarazzjoni qawwija qed jgħid Ġesu għamel tisfija għad-nubiet. Għal dawk kollha li jrikorru għandu Ġesu jagħtihom il-maħfra sħiħa tad-nubiet. Tant li aktar tard jgħidilna infatti fejn hemm il-maħfra ta' nubiet m'hemmx aktar sakrifiċċju għad-nub. Il-missjoni ta' Ġesu għamilha u wettaha b'suċċess massimu. Suċċess massimu. Hekk li llum il-ġurnata aħna qegħdin ingawdu mill-frott tat-batijiet ta' ruħu. Rivelazzjoni 1:5 lilu li ħabna u ħallna minn nubietna b'demmu stess. Ħallna. Fejn qabel konna mjaskrin issa liberi fi Kristu. Ġwanni jgħid l-istess ħaġa. U il-propizjazzjoni għal nubietna u mhux għal nubietna biss imma d-nubiet tad-dinja kollha, ġifieri daw kollha huma min huma. Huma min huma. Illi għad isalvaw ħajsalvaw permezz tal-propizjazzjoni provduta f'Sidna Ġesu Kristu. Ġesu huwa dak illi ineħħi l-għada b'talla minn fuq il-midneb tant li Alla issa jista' jilqgħu fih dan u appuntu għax is-sakrifiċċju għall-maħfra seħħ. Ġwan il-Battista ħabbru u pponta lejhu araw dan huwa l-ħaruf tagħha dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. U l-verb ajru hemmhekk huwa interessantissimu. Mhux biss ineħħi, imma jerfa' u jneħħi. Palli kieku il-dnub huwa peace li qed jitħanna li qiegħed jassarna li ma stawx neħilsu minnu Ġesu. Rafaw fuq innifsu u neħħih. Mhux taf xejn li l-awtur lill-Ebrejt Ġesu għamel purifikazzjoni għad-nubiet. Ejjew issa nirraġunaw flimkien jgħid Iżajja minn qabel ma saħħet din il-purifikazzjoni. Għalkemm nubietkom huma ħomor bħal-iskarlat bħal-suf abjad isiru. Għalkemm huma ħomor bħal-kremżi isiru bħas-silġ. Iżajja ħabbara minn qabel għax kien jaf Alla nebħu
din il-tisfija, il-purifikazzjoni illi kellha isseħħ. L-istess Iżajja infatti iħabbar kif Alla seta' jaħfer dnub ta' niesu dakinhar il għaliex is-sakrifiċċju ta' Kristu kien fatt determinat u infallibbli fil-ħsieb tagħna. Infallibbli. Għalhekk seta' jgħid Iżajja 43 vers 25. Jien iva jien li nħassar ħtijietek maħabba fija u ma niftakarx dnubietek. Ma niftakarx dnubietek. Xi ħaġa li l-Ebrej issa jisħaq fuqha illi għandna l-maħfra. Għandna l-maħfra dak is-sakrifiċċji tal-qassisin ripetuti dejjem ripetuti minn ġurnata għall-oħra minn sena għall-oħra kienu qegħdin ifakru lin-nies illi m'hemmx maħfra. Fis-sens illi il-sakrifiċċju reali għal maħfra effettiva kien għadu ma sarx. Ma meta der dan Ġesu wara l-oħra sakrifiċċju wieħed għad nubiet għad bil-qiegħda fuq l-eminja Alla. Xi ħaġa ma kienx hemm fl-amara tat-tempju tat-tabernaklu kien hemm ħafna oġġetti, ma kienx hemm bankijiet jew siġġijiet. Għaliex għax l-assisin qatt ma kienu jedew milli joffru s-sakrifiċċju. U dak dik xi ħaġa ripetuta u ineffettiva issa Ġesu wettaqa bis-sakrifiċċju tiegħu nnifsu. Mhux taf xejn ukoll Mikea fl-aħħar tal-ktieb tiegħu jgħidu min huwa Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lill-fdal ta' wirtu ma jżommx għadbu għal dejjem għax hu jitaxxa bil-ħniena u jerġa' jkollu ħniena minna u jaffeċ taħt riġlej ħtijietna iva int twaddab il-baħar dnubietom kollha. Kif Alla irnexxu li jagħmel hekk? Bis-sakrifiċċju ta' ibnu. U li ma frankajx l-istess ibnu, imma taħ għalina il-koll. Ma jistax il-qalb ta' dawk li huma msejħin ma jitennewx f'dawn il-veritajiet u x'vera. Liben ukoll wara l-inkarnazzjoni. Ġesu li der fostna li kien jeżisti qabel ma twieled f'Nazaret, tajjeb, imma għex fostna issa wara l-inkarnazzjoni. Tajjeb? Ġesu huwa eżibit bħala trionfanti u renjanti. Ġesu qatt mu għall-vittma ta' ħadd. Laqqas la kien ta' Pilatu, la kien ta' Erodi, la kien ta' Ġuda, la ta' ħadd ma kien vittma. Jiena nagħti ħajti minn innifsi. Għalhekk ġie. Għalhekk li tarellu tgħidilna l-poġġa fuq il-leminija tal-Majestà fil-għoli. Wara li lesta il-task il-missjoni li Alla l-missier taħ biex jagħmel poġġa fuq il-leminija tal-Majestà fil-għoli. Xi tfisser? Fisser l-ewwel li huwa moti l-ogħla post immaġinabbli fl-univers kollu. Ġesu għandu l-istess status ta' Alla l-missier bil-qiegħda fuq il-leminija tal-Majestà fl-ogħla smewiet. Ogħla minn kull ħlejqa, ogħla minn kull isem ieħor. Għaliex? Għax l-isem tiegħu huwa wieħed divin. Vers 7 jgħidilna b'daqshekk sar aħjar mill-anġli. Daqskemm wiret isem superjuri u iżjed eċċellenti minn tagħhom. Liben Ġesu jibqa' Alla bniedem għall-eternità. Ir-rappreżentant tagħna u r-raġuni waħda u soda tagħna għala qatt nirtu l-ġenna. U biss il jagħtina l-jed li nitlu f'Ġerusalemm il-ġdida mill-bibien tagħha. Liben jibqa' l-eternità il-rappreżentant ta' niesu, ir-ras tagħhom. Alla ikkostitwih jgħidilna il-werriet ta' kollox. Alla għamlu, Alla ddikjarah iridu li jkun il-werriet ta' kollox. Ta' kull ma hu. Ma ħajdikom xi ħaġa oħra. Ġesu l-werriet ta' kollox. U aħna werrieta miegħu. Inkredibbli! Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Vera? Ma Bibla tispjega li dawk li batu miegħu se jirrenjaw miegħu. Bħalissa il-ftit u dawn il-qarrejja li rċevew dil-ittra l-ewwel darba kienu diġà għaddew minn persekuzzjoni u tajjir u swat u ċaħduhom il-proprjetà tagħhom. Kienu batew għal Ġesu. U l-awtur jinkoraġġihom jgħidulhom taqtawx qalbkom. Taqtawx qalbkom, iffissaw ħarsitkom fuq Ġesu. Illi għal-premju qed qudiemu sofra s-salib.
minna ma xejn lajb. Ġesu huwa l-werriet ta' kollox u aħna werrieta miegħu. Tafu hekk lil dan Ġesu. Ritratt f'sentenza waħda, sentenza li kważi taqtalek nifsek biex taqra, u jekk ma taqrajx biex sens ma tifhimiex aktar u aktar. Per introduzzjoni tremenda għal dak li l-awtur lill-Ebrej prepara għalina. Se jkompli jippreżentaħ, però minn issa rrid għalkemm nafkom u nista' nixhet għalikom, però ejjew nagħmluha ċertissima din. Illi Ġesu huwa ta' bilħaq is-Salvatur tiegħi, personali tiegħi. U jien ta' bilħaq irrikorrejt għandu, mhux sempliċement smajt, mhux sempliċement nammira l-karattru tiegħu, imma ġrejt għandu għar-refuġju. Ġrejt għandu. Ta' bilħaq ingawdi il-purifikazzjoni illi hawnhekk qed jisħaq li Ġesu diġà għamilha. Irridkom illi il-kol kemm intom individwalment b'kuxjenza tajba u onesta tkunu kapaċi tgħidu jien maħfur. Jien naf li jien maħfur. U maħfur bis-sakrifiċċju ta' Kristu u b'xejn iżjed. Importanti l-aħwa. Għaliex altrimenti inkunu qegħdin ħajdu hekk nilagħbu man-nar. Inkunu qegħdin immissu l-privileġġi bidejna li Alla tagħna permezz ta' Ġesu u xorta waħda ma ngawduhomx. Palma qal l-Apostlu Pawlu irrid ninstab fih. Fil-ġudizzju meta qudiem irrid ninstab fih, moħbi fih. Mhux bil-ġustizzja jew mhux bis-sewwa personali tiegħi li jiena jirnexxieli nagħmel billi nobdi l-liġi ta' Alla. Għax qatt ma tista' tagħmilha dik. Imma bis-sewwa li jiġi mingħand Alla permezz tal-fidi fi Kristu. L-awtur l-Ebrej kemm il-darba jeżortana, jqanqalna, jinkoraġġina sabiex il-fiduċja tagħna tkun f'Ġesu Kristu u fih waħdu, irrid ninstab fih. L-awtur ċertament jitpaxxa b'Ġesu Kristu, jitpaxxa. U nispera f'Alla li aħna jirnexxielna nagħmlu l-istess. Li jkollna l-istess sentimenti ta' dan l-awtur illi ma kienx importaħ ismu jibqax imsemmi jew le, imma rrid illi Ġesu jiddi qudiemna fil-glorja u l-eċċellenza kollha tiegħu. Kif infatti qal il-missier dan u ibn il-Maħbub. Issimgħu lilu. Dan u ibn il-Maħbub reġa' qal fit-trasfigurazzjoni meta Ġesu der trasfigurat quddiem it-tliet dixxipli tiegħu. Dan u ibn il-Maħbub li bih jiena nitaxxaq. Issimgħu lilu. Liġu l-profeti ġara ħafna qabel it-twelid ta' Ġesu. Tajjeb, Mose u Elija nies kbar deru ma kollha appuntaw lejn Sidna Ġesu Kristu. Ġesu qal intom tistudjaw l-Iskrittura. Jew tfittxu l-Iskrittura. Għax fiha taħsbu li għandkom il-ħajja ta' dejjem. Frattant hija l-Iskrittura li tagħti xhieda tiegħi. Imma intom ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jalla ma nkunux dak it-tip ta' nies. Li konoxxenti, familjari mal-Iskrittura u frattant il-Ġesu m'aħniex nħaddnuh bil-fidi. Għadna niddependu fuq ħafna krozzi oħrajn, fuq ħafna għajnuniet oħrajn. Le, marru għan Ġesu neħbew fih u fih insibu l-għaxqa tagħna, ir-refuġju tagħna, l-ankra tas-salvazzjoni li ċertament ma tistax tfallina. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now